Millum ċilindru tal-gass ta' 12 kilo li huwa l-aktar wieħed li jintuża fid-djar ola b'70 waqt li ċilindri ta' 25 kilo li jintużaw mir-ristoranti olew b'2 €. Ma jistax ikun illi kull xahar il-ħaddiema jibqgħu jiffaċċjaw żidiet bħal dawn. L-impatt ħajkun wieħed kbir, anke l-fatt li ftit ta' ġranet ilu olew anke il-fuels, il-petrol, id-diesel u l-petrolju. L-impatt ħajkun mhux fil-familji l-ħaddiema u l-pensjonanti, imma wkoll ħajkun fuq min iħaddem. Din id-darba ġifieri l-affarijiet qed jagħmlu b'mod eżaġerat u bla sens u bil-fors jkun hemm reperkussjonijiet serji fuq il-pajjiż. Mhux biss ġifieri fuq in-nies tad-dal li jridu jsajru u jridu jieklu, jridu jkomplu bl-għejxin normali tagħhom, imma dina se jkollha effett serjissimu fuq fil-kamp mod partikolari tat-turiżmu. Josef Vella, segretarju ġenerali tal-UHM, jgħid li l-Gvern għandu joħloq mekkaniżmu ġdid biex kull żieda fil-prezz tal-gass tkun riflessa f'għajnuna lill-familji. Mekkaniżmu li bih ikun jista' jirrifletti iżjed ċaqliq li qed isir fis-suq u ovvjament dan ikun rifless fil-għajnuna li nagħtu lill-familji Malti. Fuq medda ta' 4 snin, iż-żidiet fil-prezzijiet taċ-ċilindri tal-gass ivarjaw minn kważi 12 € għal 20,9 €. Deċiżjonijiet li ttieħdu bla konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali. Nista' ngħid b'responsabilità li ma ġejna kkunsultati xejn u fl-ebda ħin. Dan il-Gvern qed jagħmel affarijiet minn jeddu mingħajr ma jikkonsulta l-imsieħba soċjali. Maħniex qed niġu konsultati, aħna li qatt ma ċemplilna u għalilna ġifieri nisimgħu aħna mill-medja bħalma jisma' kulħadd. It-trade unions jgħidu li l-prezzola tal-gass flimkien mal-prezzola fil-fuel ġabu fix-xejn iż-żieda l-oli tal-ħajja mogħtija fl-aħħar budget. Iż-żieda tal-oli tal-ħajja il-€4.16 cents. Żgur sparixxew u l-Gvern daħħalhom f'butu reġa' għal fatt li l-Gvern iktar ma jolgħu il-fuel. Iktar ma jolgħu l-gass iktar tidaħħal fuq f'taxxi. Bħala Forum Unions Maltin nippretendu li l-oli tal-ħajja ma nistennewx sal-ewwel sa Novembru li ġej, imma għandu jkun hemm mini budget biex wieħed jagħmel assessment sew flimkien mal-oppożizzjoni dwar is-sitwazzjoni jekk inwera fil-pajjiż. L-istess reazzjoni dwar iż-żieda ta' 5 € fil-benefiċċju tal-enerġija li l-Gvern se jagħti lill-familji vulnerabbli. Dak li qed nieħdu llum qed nieħduh fuq il-basket tas-sena l-oħra. Din is-sistema mhijiex sistema in time, iż-żidiet li qed iħossu llum il-ħaddiema u l-familji Maltin mhumiex se jieħdu l-kumpens tagħhom matul din is-sena. Dak li jkun ifisser li jkun qiegħed ibati jista' jkun li jkun fadallu sena sakemm jieħu r-rikumpens ta' dak li qed jiġri llum.